Mal-1400 persuna meqjusa mill-aktar vulnerabbli fis-soċjetà, jiġifieri l-anzjani u l-persuni b'diżabilità u kif ukoll professjonisti, se jibbenefikaw minn investiment ta' €2,500,000. €1,700,000 minnhom se jkunu ġejjin minn fondi Ewropej u huma mmirati għal dawk li għandhom bżonn l-appoġġ tal-Gvern biex f'ħajjithom ikomplu jirnexxu, kif spjega s-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia. Taħriġ lil persuni professjonisti li jmissu ma' dawn il-persuni li għandhom diżabilità jew huma vulnerabbli mela huma social workers, care workers u oħrajn. Pilot project biex nidentifikaw vulnerability gaps, ġifieri qegħdin naraw x'servizzi dawn il-persuni vulnerabbli, diżabbli għandhom bżonn u llum m'għandhomx pajjiżna biex nindirizzawhom fi żmien il ġej. Umbagħad qegħdin ngħidu wkoll illi l-persuni minn età żgħira nibdew nurruhom għarfien biex jippreparaw għal ħajja meta jkunu ix-xieħ, jiġifieri f'età avvanzata. L-investiment se jara wkoll il-kollaborazzjoni mal-MCAST fejn se jiġi żviluppat kors fuq benefits management u dan se jsir apposta bħala programm biex isaħħaħ il-ħiliet tal-istaff tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Il-miżuri li tħabbru fil-jum tal-erba' juru l-ħidma li qed issir infassla skont il-ħtiġijiet uniċi tal-persuni identifikati. Dan fil-waqt li l-ħidma hija waħda holistika u li taqqad flimkien diversi entitajiet, kif spjega l-Ministru Michael Falzon. Jekk ma nista' ngħid xejn fuq dan l-eżerċizzju huwa żgur xempju ta' kif taħdem ħidma holistika. Ħidma holistika bejn dipartimenti tal-Gvern, bejn ministeri differenti, imma iktar u iktar hemm barra ma' nies ma' NGOs, ma' qdiet oħrajn, ma' MCAST oħrajn. U naħseb dik hija xi ħaġa pożittiva immens.